Il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela fisser il-Manifest Laburista int Malta bħala programm b'saħħtu ta' għajnuniet u ta' inċentivi li jħallu aktar flus fil-but u li jagħtu lill-familji Maltin u Għawċin aktar ħin ta' kwalità xi jqattaw mal-eżjes tagħhom. Waqt li kien qed jindirizza attività politika tal-Partit Laburista fil-Mosta, il-mexxej Laburista qal li dak Laburista u pjan b'ħafna ideat u b'ħafna proposti għal kulħadd. Ewlenin fosthom semma l-kickstart taż-żgħażagħ, is-Super Bonus, l-SME Boost u l-iskemi tal-My First Home u l-Our Next Home. Qal il-Manifest int Malta u l-aqwa bidu għall-familji u garanzija għall-pensjonanti. Stqarr li hu pjan immirat li jkun mal-poplu Malti Għawċi f'kull pass tal-ħajja. It-tmexxija Laburista għal Dr. Abela tqis li kull tifel u tifla ikollhom l-aqwa edukazzjoni li fissira bħala ċavetta l-mobilità soċjali. Dan qal sabiex imbagħad il-koll ikollhom karriera ta' kwalità li tagħti d-dinjità u l-kumdità finanzjarja f'Malta li tiġbed l-aqwa investiment. Dr. Abela qal il-Manifest int Malta wkoll pilastru għall-ugwaljanza fuq il-post tax-xogħol u l-aqwa programm għall-avvanz tal-mara. Qal li jirrifletti twemmin li kulħadd ikollu l-istess ċans anke fejn jidħlu drittijiet ċivili. Hawnhekk semma wkoll il-weda li tmexxija Laburista tagħmel aktar riformi fil-liġi tal-IVF. Il-mexxej Laburista qal li tim wieħed hawn biex jiġġenera l-ġid dak tal-Partit Laburista. Dan qal jikkontrasta ma' oppożizzjoni li ma taf x'inhu forecast fiskali u staqsa kif għal daqstant tista' tamministra budget ta' 9,300 miljun euro quddiem dik li sejjaħ bħala elezzjoni diffiċli. Dr. Abela qal li l-Partit Laburista qed jitlob il-fiduċja tal-poplu bi track record pożittiv warajh u bi pjan serju u responsabbli għal ġejjieni. Aktar minn qatt qabel għal Dr. Abela l-għażla fit-30 ta' Mejju li ġej hi kwistjoni ta' kredibilità u ta' kompetenza biex pajjiżna jimxi l qudiem.